Il-ġimgħa filgħodu il-mexxej Laburista Joseph Muscat żar il-Bank tad-Demm, bank li ta' kuljum iżuruh madwar 70 persuna bilan nobli li jagħtu d-demm għal pazjenti li jkollhom bżonnu. Joseph Muscat kien milquh mid-direttur tal-Bank tad-Demm Dr. Alex Aquilina illi dawru mal-bini tal-bank fejn iltaqgħu tkellem mal-infermiera kif ukoll mad-donaturi li dak il-ħin insertaw qed jagħtu d-demm. Matul iż-żjara tiegħu il-mexxej Laburista staqsa l-fema ta' Dr. Aquilina fir-rigward tal-policy f'pajjiżna li persuni omosessuali ma jitħallewx jagħtu d-demm. Bir-risposta mogħtija mid-direttur tal-bank tkun li dan jiġri għaliex jeżistu studji li juru li din hija kategorija f'riskju akbar ta' mart li jiġi trasmess mid-demm. Id-direttur spjega li pajjiżi bħar-Renju Unit, Spanja u l-Italja bdew ħallu persuni omosessuali jagħtu d-demm bil-kundizzjoni li jagħmlu sena mingħajr kuntatt sesswali. Min-naħa tiegħu il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li għandhom ikunu studji xjentifiċi li jiddeterminaw jekk persuna għandix id-dritt li tagħti d-demm jew le. On a gut instinct li tiddiskrimina ma' persuna fuq orjentazzjoni, it's not on. Imma it must be scientifically based any sort of dik il-pożizzjoni tiegħi. Ma dan qabel ukoll il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar illi kien preżenti għal din iż-żjara. Il-Gvern qal li l-Ministru Cassar kien preżenti għaliex il-protokoll jitlob li l-Ministru jilqa' lill-kap tal-Oppożizzjoni meta dan iżur Dipartiment tal-Gvern. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista jtenni l-appoġġ tiegħu lill-inizjattiva tal-għoti tad-demm waqt li ħeġġeġ biex dan il-ġest nobbli jitkompla fuq bażi volontarja.